I'm starting with a reminder of my ebook. It costs only €2, and in the description you will find from where you can order it. Thank you. X'ismek? X'ismek? Jien jisimni Jeanette. Jien jisimni Jeanette. Għandi pjaċir. Għandi pjaċir. Min fejn int? Min fejn int? Jien minn Malta. Jien minn Malta. Jien Malti. Jien Malti. Jien Maltija. Jien Maltija. Fejn toqgħod? Fejn toqgħod? Jien noqgħod Malta. Jien noqgħod Malta. Malta pajjiż sabiħ. Malta pajjiż sabiħ. X'tagħmel fil-ħajja? X'tagħmel fil-ħajja? Jien għalliem, student, engineer. Jien għalliem, student, engineer. Jiena għalliema, studenta, engineer. Jiena għalliema, studenta, engineer. Kemm għandek żmien? Kemm għandek żmien? Jien għandi 21 sena. Jien għandi 21 sena. Titkellem bil-Malti? Titkellem bil-Malti? Qed nipprova nitgħallem il-Malti. Qed nipprova nitgħallem il-Malti. Nagħmel mill-aħjar biex nitgħallem. Nagħmel mill-aħjar biex nitgħallem. Ħadd pjaċir nitkellem miegħek. Ħadd pjaċir nitkellem miegħek. Ħadd pjaċir niltaqa' miegħek. Ħadd pjaċir niltaqa' miegħek.